Jean-Claude Fava ta' 22 sena u Gerrit Ċlaċ ta' 23 sena li jgħixu Bormla ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li wieġbu mhux ħati għal akkużi ta' serq u ksur ta' kundizzjonijiet tal-qorti. Din mhix l-ewwel darba li l-akkużati xelfu diffrejhom mal-ġustizzja, hekk kif Fava kien akkużat bit-traffikar ta' droga u Ċlaċ kien akkużat b'serq u li sawwat lis-sieħba tiegħu. Fil-qorti nstema kif il-pulizija kienu rċevew telefonata anonima li żewġ tirġiel kienu mexjin fi triq b'ċertu oġġetti. Meta l-pulizija waslu fuq il-post, huma arrestaw liż-żewġ imputati u wara tfittxija fir-residenzi tagħhom allegatament instabu diversi oġġetti li fihom ammont sostanzjali ta' ram. Il-prosekuzzjoni spjegat li instabu wkoll ħwejjeġ li setgħu jintużaw f'reati oħra. Id-difiża sqarret li l-affarijiet li allegatament insterqu ġew elevati minn bini abbandunat. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest li ma talban tlaqat mill-qorti fuq diversi kundizzjonijiet fosthom li jirrappurtaw fl-assess ta' Bormla u ħażabbar kuljum.